kemm għandna għalfejn inkantaw l-Alleluja qabel wara l-Vanġelu, qabel wara li nsemgħu l-kelma tal-Alla. Kemm għandna għalfejn inqumu bil-wieqfa, kemm għandna għalfejn inxandruh nipprittkawh mill-għoli il-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa t-tifsira tal-ħajja tagħna. U jekk nobduh, jekk nimxu wara Ġesu skont il-klim tal-Vanġelu, ma nkunux qed nagħmlu xi ħaġa speċjali. Iwa xi ħaġa kbira għax diffiċli għall-bniedem, imma mhix xi ħaġa speċjali għaliex? Għax kieku jkollna nirriflettu tas-sew u naħsbu tas-sew, kieku jkollna nieqfu ftejt u naħsbu fuq ħajjitna, kull wieħed u kull waħda minna fuq l-istorja ta' ħajtu. Fuq dak li għaddej minnu bħalissa, fuq dak li għaddejna minnu fil-passat, fuq il-biżat tal-futur. Kieku jkollna nirriflettu tas-sew fuq l-istorja tagħna, fuq ħajjitna nindunaw kemm il-Vanġelu huwa veru, kemm Ġesu għandu raġun. U kemm għamel sew Lorenzo illi mexa wara Ġesu, u kemm nagħmlu sew aħna li kull sena nfakru lil Lorenzo biex nitħeġġu aħna wkoll nimxu fuq il-passi tiegħu. Kull wieħed u kull waħda minna twelidna bidejna miftuħin. Ħadd minna ma jiftakar meta kien tarbija, imma kollha kemm aħna konna bidejna miftuħin, ħadd ma twieled bidejh magħluqin, ħadd. U kollha kemm aħna mmutu bidejna miftuħin. Ħadd minna ma jmut bidejh magħluqin qas ħadd. Anzi kultant biex inżommuhom marbutejn hekk bħalli kieku qegħdin nitolbu lill-Alla, irridu norbtuhom l-idejn meta mmutu. Għax jintelqu l-idejn għal kollox. Jintelqu miftuħin. Imma fin-nofs bejn it-twelid u l-mewt, ħafna drabi jdejna jkunu marbutejn. Ħafna drabi jdejna jżommu, ħafna drabi jdejna jippruvaw jiksbu, jippruvaw jaħtfu, jippruvaw jaħkmu. Anki jekk nitwildu bidejna miftuħin u mmutu bidejna miftuħin. Xi fisser dan? Il-Vanġelu għandu raġun. Jekk il-ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art ma tmowtx tibqa' weħeda. Imma jekk tmowt tagħti ħafna frott. Il-kol kemm aħna u xek naqraw il-gazzetti, il-kol kemm aħna naqraw il-Facebook, il-kol kemm aħna naraw x'inhu għaddej f'pajjiżna bħalissa. Il-kol kemm aħna nindunaw nistgħu narfu x'kapaċi jagħmlu l-flus. Tajjeb u ħażin. Il-kol kemm aħna nindunaw, nirriflettu jekk aħna għandna ftit sens. Jekk aħna rridu nkunu sinċieri, irridu nammettu meta l-flows isiru l-Alla li naduraw x'jiġri fil-ħajja ta' familja, fil-ħajja ta' poplu, fil-ħajja ta' pajjiż. Mis-snin 80 l-hawn, għall-grazzja tal-ħanin Alla, l-poplu tagħna, il-gżira tagħna, Għawdex u Malta tagħna, għall-grazzja tal-Alla hija don hija rigal ta' Alla. Omna fuq saqajna ekonomikament. Il-poplu m'għadux f'qejr u Alla ħares għadu f'qejr. Il-Vanġelu ma jipritkax il-faqar għalih innifsu, il-faqar fih innifsu. Imma l-Vanġelu jipritka u jallimna li l-flows, li l-mezzi huma sempliċement mod ta' kif aħna nistgħu nkunu aħjar. Mod ta' kif il-bniedem jista' jkun aħjar. Il-flows huma mezz u qatt huma skop. Meta l-flows isiru skop, allura l-ħajja tal-oħrajn ma tibqax ikollha valur. Sempliċement issejr prezz. Prezz. Nista' nagħti prezz lil ħajja tiegħek. Tista' tagħti prezz lil ħajja tiegħi. Il-ħajja tal-anzjan issejr ħajja li ma tipproduċejx. Issir ħajja li ma tirrendejx.
Issir ħajja li m'għandix valur, m'għandix flus. Anzi, neħilsu minnu malajr, inwarbuh malajr, biex dak li miskejn faddal u ħadem għalih, inkunu nistgħu ngawdu. Il-ħajja ta' tarbija li ma tipproduċejx, ma tiswa xejn. Iktar u iktar jekk għadha fil-ġewf, u iktar jekk se tkellifna milli nigwadanjaw, milli nakkwistaw il-flus. Din il-ħajja ma tiswa xejn. Għax il-flus isiru l-Alla li naduraw, l-Alla li kulħadd jadura. U l-problema l-kbira qiegħda hawn li bħal fi żmien San Lawrenz. In-nies kulħadd kien jaħseb li tadura lill-Alla fals, li tadura lill-Allat Rumani kienet mhux biss id-drawwa ta' kulħadd, kienet mhux biss għax hekk kulħadd jagħmel, imma kienet ukoll saret ir-regola. Għax hekk suppost. Għax hekk tagħmel sew. Jekk il-flus isiru l-iktar ħaġa importanti. Jekk il-flus minflok mezz isiru skop. Jekk il-flus minflok għajnuna biex ngħixu nkunu sew, isiru l-aħħaran tal-bniedem, l-aħħaran tal-ħajja tagħna. U jekk jiġri dan, allura il-ħbiberiji ma nibqgħux norbtu fuqhom. Jiena ma nafx meta tista' titradini. Għax jekk xi ħadd jagħtik iktar milli qed tieħu minn għandi, allura jista' jkun li inti tilab bija. Allura jista' jkun li inti titħaq bija. Il-familja tiegħi u l-familjari tiegħi ma jibqgħux l-iktar persuni li jinqrib tagħhom. Imma anki dawk jien nibda nibża minnhom. Għax ma nafx kif jistgħu jitħu bija, ma nafx kif jistgħu jilabuni. Araw x'jiġri meta niġu biex naqsmu fil-wirt, araw x'jiġri. Il-familjari tiegħi, demm minn demmi, ħuti, l-istess ġenituri tiegħi, l-istess soliedi, araw x'jibqa' mill-familja. Meta l-flows isiru skop u ma jibqgħux mezz. U dan Alla jbierek. Din il-kultura tħallna fija. Mhux deħlin fija, tħallna fija. Qegħdin fija. U bħal maħuta kapaċi tgħix ġewwa akwarjum maħmowġ. Bħal maħuta kapaċi tgħix fl-ilma maħmowġ u minn għalija li dak hu l-aħjar, hekk ukoll jista' jiġrilna. Ngħixu f'regolamenti li huma bil-maqlub ta' dak li human. Ngħixu fid-drawwiet illi saru kontra tagħna, daru kontra l-bniedem. Imma billi kulħadd hekk u billi l-kol kemm aħna drajna fihom inħossuna barranejn jekk aħna nirraġunaw mod ieħor. Inħossuna barranejn jekk ngħidu li l-flus mhux kollox. Inħossuna barranejn jekk aħna fil-ħajja tagħna minflok li nistinkaw biex nieħdu, biex nirċievu, biex nigwadanjaw. Inħossuna barranejn jekk aħna nkunu ftejt bħal Lorenzo, ftejt bħall-ewwel insara li nippruvaw nagħtu, nippruvaw nirregalaw, nkunu don. U dan sfortunatament mhux biss fis-soċjetà in ġenerali, mhux biss fl-istat li l-flows huma kollox għal kulħadd, imma sfortunatament ħafna drabi anke fil-Knisja. Anki aħna bdejna nirraġunaw b'dan il-mod. Jekk ikollok il-flows tista' tagħmel pastorali. Jekk ma jkollokx flows ma tistax tagħmel pastorali. Illużjoni kbira, daħqa kbira li aħna stess kultant jew spiss nidħlu fija. U għalhekk San Lawrenz għadu attwali. Għalhekk San Lawrenz huwa veru. Għalhekk San Lawrenz illum għadu jkellimna u għadu jgħidilna ħafna fuq ir-realtà tal-bniedem, fuq ir-realtà vera ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kemm hi diffiċli biex nammettu, ejja nirriflettu ftit. Kemm hu diffiċli biex nammettu illi l-verb għandi jew il-verb nippossiedi jew l-aġġettiv tiegħi huma illużjoni, huma kollha folozz. X'għandi jien, x'għandek int? X'inhu tiegħi, x'inhu tiegħek? X'akkwistajt int għalejk tiegħek? X'għandek li mhux se tħalli? Anke l-istess ġilda ta' ġismek. Anke l-istess ġisem tiegħi li forsi nieħu ħsieb u nikkura. Laqqasu tiegħi. Ngħidlu tiegħi b'mod illużorju, b'mod żbaljat. Ejja nirriflettu ftit bis-serjetà. Ejja ma nħallowx l-aljenazzjonijiet ikaxkruna u jeħduna magħhom. X'għandi tiegħi?
il-flus li ħdimt għalihom kemm huma tiegħi, il-proprjetà li jien għandi kemm tiegħi. Qed nitkellem għal kulħadd, anki għalina bħala nies tal-Knisja. Kemm tagħna, kemm tiegħi, x'għandi tiegħi. L-illużjoni hija dejn sfortunatament. Illi iktar ma ngħix fl-inċertezza u qegħdin ngħixu fi żmien ta' inċertezza. Qegħdin ngħixu fi żmien fejn kulħadd stordut u aljenat. Iktar ma ngħixu fl-inċertezza, iktar il-flows isiru is-soluzzjoni. Żbaljata, imma hekk isiru s-soluzzjoni. U x'jiġrilna? Ikun qiegħed jiġrilna bħal meta aħna ma nħossunux sew. Bħal meta jkollna problema, diffikultà. Bħal meta ikollna biċċa nkwiet. Bħal meta nħossu l-vojt fil-qalb tagħna. U x'jiġrilna? Ikollna ftit tal-ħelu, ikollna ftit nieklu, mhux kulħadd, għax ġieli xi ħadd ma jkollux ftit lanqas jara xejn xi jiekol. Ikollna ftit nieklu, u nibdew nieklu. U nibdew nippruvaw nimlew il-qalb tagħna b'dak li ma jimlix il-qalb, imma jimla l-istonku. U nispiċċaw biex nagħmlu iktar ħsara lilna nfusna. U hekk jiġrilna sfortunatament. Meta l-aljenazzjoni li l-flus huma s-soluzzjoni ta' kollox, nispiċċaw naħdmu nistinkaw u niddedikaw il-ħajja kollha tagħna biex lil dan il-mezz li huwa l-flus li huma importanti għall-ħajja, imma nagħmluhom skop, isir Alla li naduraw, isir Alla li qudiemu xejn u ħadd ma jista' ibaxxi rasu. Xejn u ħadd qudiemu ma jista' jelbu. San Lawrenz jallimna li l-bniedem u iktar importanti mill-flus. San Lawrenz jallimna li l-verità tagħna ma tinsabx f'kemm nakkwistaw, f'kemm għandna. Id-dinjità tagħna ma tinsabx f'kemm ikollna flus, kemm ikollna popolarità, kemm ikollna nies li jistmawna, ammiraturi, kemm ikollna onuri, kemm ikollna pożizzjoni tajba fis-soċjetà. Dawn il-lum saru l-kriterji, sfortunatament, tar-realizzazzjoni tal-ħajja tal-bniedem. San Lawrenz jallimna li mhux dan jirrealizzana. U jekk aħna nieqfu nirriflettu u naħsbu, aħna wkoll naslu għalfejn wasal San Lawrenz, għall-konvinzjoni tiegħu, aħna ngħidu veru. X'int takkwista ħaġa, kemm intum kuntent bija? Trid takkwista xi ħaġa oħra. X'int takkwista grat fis-soċjetà, kemm intum kuntent bih? Trid takkwista xi ħaġa oħra. X'int takkwista popolarità, kemm intum kuntent bija? Trid takkwista xi ħaġa oħra. Għaliex? Għax dak l-ikel ma jimlix il-qalb. Dak l-ikel jimla u jabbi u jibbeżantixxi u jtaqqal l-istonku, mhux il-qalb. Inkun qiegħed nisbalja jien, inħabbat bieb li lili ma jaqdinix tassew. Mela fejn hu l-bieb li jaqdina tassew? Fejn ir-realizzazzjoni twettiq veru tal-bniedem? Fejn hu qiegħed? San Lawrenz, inħarsu lejh, u li ħares lejn Ġesu, x'għamel San Lawrenz? Meta l-Imperatur Valerjanu talbu l-ġejt, talbu r-rikkezzi tiegħu tal-Knisja, x'għamel San Lawrenz? Ħadlu l-persuni, ħadlu n-nies. Taħ kollox, l-Imperu Ruman ħadilha kollox lill-Knisja, ħadilha kollox. Imma kien baqa' l-iktar affarijiet importanti, il-bniedem, il-persuni. Kien baqa' l-iktar ħaġa importanti xbija ta' Alla. U allura San Lawrenz x'fehem u x'jallimna lilna? Fejn ir-realizzazzjoni tagħna? Il-bniedem għandu valur, jien u int għandna valur, mhux daqskemm għandna, mhux daqskemm għandna flus, mhux daqskemm għandna kapaċitajiet, mhux daqskemm għandna popolarità, mhux daqskemm għandna ġejt. Le. Imma jien u int għandna valur kif jgħidilna San Lawrenz bħajtu b'emilu, jien u int għandna valur daqskemm dak li aħna kapaċi naqsmuh mal-oħrajn. Daqskemm dak li aħna kapaċi nagħtuh, daqskemm dak li aħna kapaċi nirregalawh. Dan hu li jagħmel il-bniedem bniedem. U għalhekk fil-bidu wedna kemm għandna l-fejn aħna inqumu bil-wieqfa, inkantaw l-alleluja mal-Vanġelu. Il-Vanġelu jgħallimna min natura stess. Jekk il-ħabba tal-qam li taqa' fl-art ma tmowtx, tibqa' weħida. Imma titmowt biex tagħti l-frott.
U ma nsiex il-ħabba tal-qamħ li l-oriġini tagħha kien il-mewt ta' ħabba tal-qamħ oħra. Il-ħabba tal-qamħ tista' tgħix u tmut u tagħti l-frott għax ħabba tal-qamħ qabilha għamlet l-istess. Li kieku din il-ħabba tal-qamħ qalet lej ma rridx immut, jien rrid tibqa' ħaj, jien rrid takwista lija, jien ma rridx nagħti lili nnifsi, jien ma rridx insir rigal. Kieku ma baqalniex qamħ. Kieku ma jibqax qamħ. U intom tindunaw x'jiġri meta l-bniedem jibda jirraġuna il-jien għalija tiegħi nakkwista. X'jibda jiġri? It-tfal nibdew narawhom biss. L-anzjani x'kien? Innutaw x'jiġri l-bniedem idur kontra tiegħu innifsu bħal dik il-ħabba tal-qamħ li kollha kieku jtejt tisma' jien rid taħseb fiha nnifsi kieku l-qamħ jispiċċa. Jekk aħna nirriflettu sew, nindunaw li jekk aħna ma nkunux xi ftit Kristjani, lanqas inkunu umani, lanqas nistgħu ngħixu bħala bnedmejn. Imma aħna nkunu umani meta il-ħajja tagħna ssir kondiviżjoni. Meta aħna nixxerjaw dak li aħna u dak li għandna. Meta aħna ma niddejqgħux nagħtu minn dak li aħna u minn dak li għandna. Għax inkunu qegħdin nagħtu mhux minn dak li hu tagħna, imma minn dak li ġifdat fidejna. Minn hawn ftit ieħor jien l-ewwel wieħed nitlaq minn din id-dinja u nħalli kollox inħalli warajja, kollox inħalli warajja. Laqas il-ġilda ta' fuqi ma nieħu miegħi, inħalli kollox warajja. Din l-illużjoni li aħna għalaw li aħna l-ħajja tagħna u iktar ma jkolli flus iktar se nkampa u se ngħix għal dejjem għax għandi l-flus. Hija illużjoni verament li daħlet fejn fil-ħajja tal-bnedmejn, fil-ħajja tas-soċjetà tagħna. U bil-mod il-mod qiegħda tkissirna, qiegħda tagħmlilna ħajja mimlija nkwiet, mimlija problemi, mimlija dwejja. Fl-istess waqt qiegħda tieħu l-post ta' Alla mill-ħajja tagħna. Għax verament il-popolarità, verament l-onuri, verament il-pożizzjoni fis-soċjetà, fuq kollox verament il-flus u l-proprjetà saru Alla tas-soċjetà tagħna. Alla nnifsu jgħallimna kif għandu jkun il-bniedem. Alla huwa fqejr. Tgħiduli Alla huwa fqejr. Alla dak li hu dak li għandu taħ. X'inhu l-ħolqien? Jekk mhux ir-rigal ta' Alla l-bnedmejn. Alla lilu nnifsu ma jżommx lilu nnifsu għalih innifsu. Alla jagħti lilu nnifsu kontinwament. Jekk aħna ħajjejn, jekk aħna nisimgħu, jekk aħna nitkellmu, jekk aħna għandna ftit saħħa huma kollha rigal don ta' Alla li bħalissa qiegħed jagħtina li ma jżomm xejn għalih. Kull ma jitlobna Alla ħaġa waħda biss li aħna narfu din il-verità. U għalhekk il-bżonn tal-fidi, għalhekk il-bżonn tal-ħajja tal-fidi, tal-prattika reliġjuża. Għax il-prattika reliġjuża l-ħajja tal-fidi tgħinna narfu illi Alla hu fqejr u ftaqar biex jagħmel lilna sinjuri. Tantu fqejr dan Alla tagħna illi tagħna saħansitra lill-istess ibnu. F'dan il-kuntest tiftijem l-inkarnazzjoni. Jekk aħna ma nifhmuhiex bħala għad kbir ta' mħabba wotja min-naħa tal-missiera lina li jagħtina lill-ibnu bħala bniedem li aħna mbagħad rajna kif għamilna u ħlisna minnu. Li kieku ma narawx f'dan il-kuntest, l-att tal-inkarnazzjoni li Alla jibgħat lill-ibnu fid-dinja isejr att ta' krudeltà min-naħa tal-missier. Le, mhux att ta' krudeltà, imma att ta' mħabba, att ta' verità, att ta' libertà biex jgħallem lilna kollha kemm aħna kif għandha tkun il-ħajja tagħna. U għalhekk kbir San Lawrenz. Għalhekk jibqa' rilevanti San Lawrenz. Dan kollu li qegħdin ngħidu, dan il-faqar ta' Alla, dan il-faqar ta' Ġesu, dan il-faqar ta' San Lawrenz, narawh u nħossuh mod speċjali tafu meta fil-martirju tiegħu. Kien jaf li ġismu mhux tiegħu. Kien jaf li hu msejjaħ għal ħajja ta' dejjem. U allura l-mewt tiegħu ma kienitx mument traġiku fejn xi ħadd seraqlu ħajtu, fejn xi ħadd ħadlu ħajtu, fejn xi ħadd tagħmel att kriminali kontra tiegħu. Le, imma il-mument ta' mewtu kien il-qofol il-milja
tal-otja, tal-rigal ta' ħajtu. Jien qiegħed nagħti ħajti kif tajt il-ġid kollu tal-Knisja għal-foqra l-ewwel qabel kollox, qabel ma ħadu l-Imperu Ruman. Kif qiegħed nagħti saħansitra lil dawn il-ġewwa l-prezzjuż tal-Knisja li huma n-nies vulnerabbli. B'dan il-mod, bl-istess mod jagħti ħajtu San Lawrenz. U għaw il-koerenza ta' dan il-bniedem. Għaw il-kobor ta' dan il-bniedem. Għaw il-bniedem li fem kollox. Fem mhux biss lill-Alla u l-ħajja tal-fidi, imma fem fuq kollox il-ħajja umana. Ma ninsewx illi Alla iħobb lill-bniedem. Ma ninsewx li l-bniedem huwa ħolqien tal-Alla. U ma ninsewx li kull ma jgħid Alla fil-Vanġelu, kull ma jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu tiegħu huwa l-ġid tiegħi tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna għal-ġejt tal-bniedem. Allura t-talima li jagħtina San Lawrenzo nikkonkludu bija hija dejn. Hija dejn. Fis-soċjetà li qegħdin ngħixu, fis-soċjetà fejn kulħadd irid jakkwista, fis-soċjetà fejn kulħadd irid ikun l-ewwel, fis-soċjetà fejn kulħadd jagħti l-iktar importanza lil dak li għandu u mhux lil dak li jagħti, lil dak li jakkwista u mhux lil kemm iħobb, lil dak li iġib għalih u mhux dak li jagħti lil ħaddieħor. San Lawrenz joħroġ bħala figura illi salvana, li salva lis-soċjetà li qed ngħixu fija. San Lawrenz jgħinna, u speċjali lilna l-Kristjani, lilna d-dixxipli ta' Ġesu, biex niġġieldu lil dan l-atteġġjament li nitwildu bih, dan l-atteġġjament li qiegħed tant insitu fil-bniedem li jakkwista li jrejt għaliex għax ngħixu fl-inċertezza, ngħixu fil-biża'. Imma din l-inċertezza, din il-biża' neħħuha jekk bħalu aħna nkunu nies disponibbli, jekk bħalu aħna nkunu nies li ngħidu lil xulxejn, jekk bħalu aħna nkunu nies li nħobbu lil xulxejn. Ew nitolbuh lil San Lawrenz biex ikabbarna f'dan l-atteġġjament, dan l-atteġġjament sabiħ li lilna jagħmilna bnedmejn. Ew nitolbuh għal ġenituri żgħar, għal koppji żgħar li għandhom it-tfal żgħar, biex jożżuhom lil dawn it-tfal bħala persuni, biex sa minn meta jkunu għadhom żgħar iħobbuhom, jieħdu ħsiebhom, jgħinuhom ikollhom fiduċja fihom infushom, biex ma jikbrawx fl-inċertezza li jimbagħad iktar il-qudiem jippruvaw isolvu fl-akkwist, fil-gwadan. Għax dak l-akkwist, dak il-gwadan, dawk il-flus mill-proprjetà li jiġu wara, qatt ma jistgħu jimlew il-qalb tal-persuni, il-qalb li għandha bżonn ta' relazzjonijiet, il-qalb li għandha bżonn ta' mħabba, il-qalb li għandha bżonn fuq kollox titgħallem tagħti, titgħallem tkun ġeneruża. San Lawrenz, inti li għaraft tagħti mhux biss il-ġejt tal-Knisja, u hawn għandna ħafna x'nitgħallmu aħna bħala Knisja. Inti li għaraft mhux biss tmur fejn l-Imperatur u turih it-teżori, l-ikbar teżori li huma n-nies vulnerabbli, li huma n-nies li għandhom bżonn, imma fuq kollox, inti li ma rajtix bi kbira biex tagħti ħajtek, tant kont fimt li l-iskop tal-ħajja tal-bniedem mhux li jakkwista, imma li jirregala li jagħti. Għatina ftejt minn dan l-atteġġjament tiegħek biex ngħixu l-ħajja tagħna fuq din l-art biktar serenità, b'inqas preokkupazzjoni, biktar ferħ. Nagħmlu lil xulxin iktar kuntenti ma fuq kollox biex inħejju verament għal ħajja eterna li hemm tistennina. San Lawrenz itlob għalina.